Fil-qasam sportiv u tal-kultura, il-Gvern qal li se jsaħħaħ l-investiment b'enfasi fuq il-proġetti kapitali fl-isport u tisħiħ tal-iskema ta' boros ta' studju fil-qasam sportiv. Se jitnieda programm favur il-qari u proġett ta' inklużjoni fil-ħabsa żgħażagħ. Il-budget jitkellem dwar it-tħejjiet għaċ-ċelebrazzjonijiet li se jsiru fl-okkażjoni ta' meta l-Belt se tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Se jiddaħlu programmi edukattivi għat-tfal u se jsir aktar investiment fit-taħriġ tal-artisti. Se jitwaqqaf ensemble ta' mużika barokka fit-Teatru Manuel u se jiżdied l-investiment fl-Orkestra Nazzjonali. Se titwaqqaf il-Malta Dance Company, se jsir Culture Hub u se jiġu mejjuna l-banet u bands lokali. Se tissaħħaħ il-ħidma biex jiġi mħares il-wirt storiku. Se tiġi allokata somma ta' aktar minn €1,000,000 fuq sentejn biex jiġu ċelebrati b'mod xieraq l-anniversarji tal-Festi Nazzjonali. Fil-qasam tal-films se titwaqqaf kumpanija għal koproduzzjoni tal-films.